L-Unjoni Ewropea teħtieġ tieqaf titkellem u tagħmel diskorsi. Issa huwa waqt li jibdew jitwettqu pjanijiet konkreti fuq l-immigrazzjoni. Għalet dan il-membru parlamentari Maltija Marlin Mizzi f'dibattitu li għamlet dwar l-immigrazzjoni fil-laqgħa tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi. Il-maġġoranza tal-kelliema u rew attitudni qiebsa fil-konfront ta' nuqqas tazzjoni mill-Unjoni Ewropea. Marlin Mizzi saħqet li traċedja li kienet seħħet f'Lampedusa tat lezzjoni l-Unjoni Ewropea u nigżet lill-istess istituzzjoni biex tieħu azzjoni. Enfasizzat il-punt li din hija traċedja umana iżda wkoll riskju ta' sigurtà mhux biss għal pajjiżi li jirċievu u iżda għal pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea. L-aspett tas sigurtà tal-influss ta' migranti ma tistax tiġi sottovalutata, inkluż ir-riski mediċi. Mizzi qalet li hija tilqa' l-10 punti li ġew abbozzati mill-Unjoni Ewropea u nkunu nafu li tieħdet azzjoni meta nibdew naraw ir-riżultati konkreti. Żidet tgħid li kienu offruti numru ta' soluzzjonijiet fosthom li jiġi stabbilit ċentru għar-refuġjati f'exit countries kif ukoll li jiġi rivetut ir-regolamenti ta' Dublin fost oħrajn, proposti li waqgħu fuq widnejn torox. L-Ewroparlamentari Mizzi faħret ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Prim Ministru Matteo Renzi għal mod kif huma reaġixxew għal din it-traċedja riċenti u għal mod kif refgħu ir-responsabbiltà għal din it-traċedja.